kelli messaġġ jiena Minn fejn? mill-uffiċċju tal-Prim Ministru ġie. Minn xaħat mill-customer care. Minn hemm badu, minn bniedem barra, minn bniedem barra. Alright. Għalli neħħi l-avukat tiegħek, Li huwa Jason li Azzopardi. huwa Jason Azzopardi, ħantuk avukat aħna u Ma titressax. ma titressaqx toħroġ free in charge. Roger Agius għamel din l-istqarrija meta s-sibt fil-ħodu kien mistieden fil-programm ta' Andrew Azzopardi fuq l-RTK. L-istess Roger Agius li kien l-ex xufir tas segretarju parlamentari Andy Ellul waqt li kellu ordni li ma jissuqx ħabba li bati mill-kundizzjoni tal-epilepsija. U wieħed mill-5 tirġiel akkużaw li organizzaw l-iskema fraudolenti li permettiet lil beneficjarji biex jirċievu b'mod fraudolenti pagamenti ta' benefiċċji soċjali ta' kull xahar għal diżabilità severa li fil-fatt ma sofrewx minna. Roger Agius ikkonferma li s-sena li għaddiet minn Kastilja weduh li jekk ibiddel l-avukat tiegħu Jason Azzopardi huwa ma kienx jitressa l-qorti. Din id-dikjarazzjoni ġiet ikkonfermata wkoll mill-avukat Jason Azzopardi nnifsu fejn semma kif kellu diversi klijenti oħra brabta ma' dan il-każ li ġew mweda l-istess ħaġa mill-uffiċċju tal-Prim Ministru. Issa li għaddiet, is-sena li għaddiet, kelli persuna klient tiegħi li ġi approċjat minn Kastilja li jekk huwa ineħħi l-avukat iħallas l-ammont kollu f'daqqa li għandu jħallas, sa dak kellu każ vera ġenwin għax il-mardi rari ħafna u qatt ma kien jinstab ħati għax qatt ma kellu l-intenzjoni li jkommet u kien ħarġ liberat. Però Kastilja qalulu ħallas l-ammont kollu ta' dal-aħħar 5 snin. Biddel l-avukat u ma titressaqx il-qorti. Roger Agius spjega kif sa Marzu tas-sena li għaddiet kien għadu jaħdem fl-uffiċċju tal-Prim Ministru u kien jintuża bħala runner. Sa Marzu tas-sena l-oħra jiena ħadd applications mingħand it-tabib ġol-Ministeru tas-Sigurtà Soċjali. Għajdlu għand min? Għaddejthom il-gulija, ħallejthom ġol reception, Ngħidu ma jafx minu gulija, ngħidulu minu gulija. Ma kallejja. X'jaħdem? Persona strax mal-Ministru. Nistiednu lilu l-Ministru tiegħu min irid jagħmel li libel jieħdun il-qorti. M'għandix minn xiex nibża. Ok, mela. Ma rridx ġieħ ir-Repubblika jien. Roger Agius allega wkoll li Mark Kallejja magħruf bħala l-Gulija li huwa person of trust ta' Michael Falzon kemm il-darba serraħlu rasu li kemm idum il-Ministru Falzon ma jkollhom trouble qatt. Dan fil-waqt li Agius semma kif permezz ta' dan l-iskandlu il-flus li kienu jgħaddu għand in-nies li ma kellhomx id-diżabilità li kienu jniżlu fl-applikazzjoni kienu kbar kollha mit-taxxi tal-poplu. Daw in-nies kienu jmorru ġieli suppost m'għandhomx idejn u kienu kollhom kif qal-avukat. Immaġini tgħidulek ġej Roger illum m'għandux idej. Literalment. Mela. U bat ikun bl-idea. Jew xi bniedem suppost ikollu. Ma nafx nitħaq xi nibkix. Fl-aħħar jiem l-istess Roger Agius tqar fil-qorti li lest jixed kontra l-person of trust tal-Ministru Michael Falzon Mark Kallejja waqt li komplet il-komplansjoni fil-konfront tat-tabib Silvio Grixti u oħrajn rigward l-iskandlu tal-benefiċċji soċjali.